Bonġu lil kulħadd, Professur Paċ, Sur Attart, Membri Parlamentari, Prinċipala tal-Iskejjel, Eżiż Allema, Eżiż tfal u żgħażagħ tagħna. Naħseb jekk hawn xhieda ta' kemm it-tfal tagħna iridu l-azzjoni f'pajjiżna favur l-ambjent, favur l-iżvilupp sostenibbli, huwa proprju l-ħidma tagħhom ġurnata wara l-oħra fl-iskejjel biex proprju jaslu għal din l-avveniment tal-lum. L-avveniment tal-lum huwa dak li t-tfal tagħna matul u żgħażagħ tagħna matul is-sena kollha flimkien mal-allema, flimkien ma' das-sens ta' impenn kbir mill-allema. U naturalment bid-drive ta' Ekoskola. Qed juru lilna l-kbar li ma nistgħux nagħlqu għajnejna jew ninjoraw dak li hemm bżonn isir għal pajjiżna. Imma mhux biss għal pajjiżna qed jaħsbu wkoll għall-globu tagħna, għad-dinja tagħna. U allura bil-forsi rridu nħossuna kburin dawn it-tfal u żgħażagħ tagħna daqshekk impenjati biex proprju minkejja li aħna pajjiż żgħir imma nagħtu dak il-kontribut kbir propju għal dak li l-mexxejja tad-dinja f'Settembru li għadda iffirmaw il-miri għall-iżvilupp sostenibbli fid-dinja ma wkoll dak li l-mexxejja tad-dinja mbagħad iffirmaw f'Novembru li għadda dwar it-tibdil fil-klima. U allura bir-raġun it-tfal tagħna s-sena il-ġimgħa li għaddiet marru l-Parlament u lill-politiċi tagħna qalulhom isma' mhux tisimgħuna biss, imma tukax qed ngħidu u għamlu dak li qed ngħidu. U ngħidu buċċi minn quddiem dan għax dak li smajt permezz tar-rapportaġġ jew rajt permezz tar-rapportaġġ ta' dak li seħħ il-ġimgħa li għaddiet ġewwa l-Parlament meta kien hemm il-Parlament tat-tfal dwar it-tibdil fil-klima. Huwa dak li kull darba ma tildew jiena meta morru fl-iskejjel, u ħafna skejjel li morna fihom mhux hekk ma tildew. Nisimgħu regolari mit-tfal tagħna. Tfal tagħna jkellmuna ħin kollu, żgħażagħ tagħna jkellmuna ħin kollu dwar l-ambjent. U kull ġurnata li tgħaddi u nisimgħu grupp ġdid tal-ewwel darba, nindunaw kemm anka l-erf tagħhom qed isir erf it-tagħlim li permezz ta' Ekoskola qed ikun aċċessibbli għalihom qed isir erf. Għaliex anke l-mod ta' kif jitkellmu qed jiżviluppa minn darba l-oħra. Jekk sentejn u nofsilu bdejt indur l-iskejjel u nisma' li t-tfal jikellmuni fuq iż-żgħażagħ jgħidulna li għandhom bżonn aktar spazji, li għandhom bżonn aktar siġar, jekk għandhom bżonn aktar pjanti. Qed jgħidulna llum ejjew nitkellmu fuq l-emissjonijiet mit-traffiku, ejjew nitkellmu fuq it-tniġġis tal-arja, ejjew nitkellmu fuq il-ħsejjes. U qed ikomplu jartikulaw il-mod ta' kif iħarsu lejn l-ambjent u lejn l-iżvilupp sostenibbli. U rrid nagħti ħajr. Ix-xogħol kbir li sar permezz tan-Nature Trust u l-Foundation tagħha permezz allura mbagħad Ekoskola ta' dan l-arfien importanti li irnexxielkom twasslu għand dawn il-ġenerazzjonijiet ta' mexxejja ta' għada. Għand il-ġenerazzjonijiet ta' ċittadini żgħar tagħna llum imma l-ġenerazzjonijiet tal-mexxejja tagħna għada. Grazzi għax dal-kambjament sar bis-saħħa ta' drive qawwija ta' din l-edukazzjoni tant qawwija. U mbagħad irrid nagħti ħar lill-allima li kontu katalisti li dak li jinbeda permezz ta' Ekoskola tkompluh ta' kuljum ma' tfal u żgħażagħ tagħkom fil-klassijiet u fl-iskejjel tagħkom. U rrid ngħid li din is-sena qed ninnota li hawn żieda fil-parteċipazzjoni hawn iktar skejjel. U allura bħal kull ħaġa tajba, meta jkun hemm xi ħaġa tajba għaddejja, din tittieħed. Konvinta li s-sena d-dieħla rridu nżidu aktar is-siġġijiet, Vince, għax mhux se jkollna biżżejjed wisa bis-siġġijiet li għandna, ġifieri nżidu, ma s-sala tal-aqwa palazz f'pajjiżna għadha tiflaħ aktar żgħażagħ u tfal biex jiġu ħalli jieħdu l-awards li ikun jixirqilhom għax ikunu ħadmu tant.
matul is-sena. Jalla nkomplu nikbru fin-numru. Jalla tkomplu ħidmietkom eżiż żgħażagħ tagħna. Ħidmietkom trid tkun li tkomplu tgħidulna lilna l-kbar. Komplu fakruna li l-ambjent misluf lilna minn għandkom. U li aħna għandna responsabilità li nieħdu ħsiebu ħafna għalikom biex jekk Alla jrid għada pitada meta se tkunu l-mexxejja ta' dan il-pajjiż, issibu dak il-pajjiż li intkom tixtiequ. Issibu dak ir-reġjun li għandu bżonn li jkun hemm aktar u aktar ħidma biex ikonna żvilupp sostenibbli, biex jispiċċaw il-konflitti, biex jispiċċaw il-gwerer, biex jispiċċa l-faqar. Għax dan huwa parti minn dak kollu li jagħmel l-ambjent santana. Dan huwa kollu parti minn dak il-well-being li jixtraq lil kull bniedem u bniedma. U allura rrid inħeġġiġkom biex jekk Alla jrid is-sena d-dieħla ittuna ftit iktar battikata biex inġibu iktar siġġijiet għax se tħajru matul din is-sena aktar ħbib tagħkom fi-skejjel oħra biex jaqbdu dan ix-xogħol ta' ekoskola, jimpenjaw irwieħhom ħalli nkomplu nżidu dik il-ġenerazzjoni ta' mexxejja, nkomplu nżiduha fin-numru ħalli pajjiżna nassiguraw li ikollna tassew żvilupp sostenibbli għax ikollna ambjent li jkun san, ambjent li jkun jista' jagħtina il-komponenti li għamilna aktar b'saħħitna mhux f'ġisimna biss, b'saħħitna psikoloġikament u jtina dak is-sense of well-being li jixraq lil kull wieħed waħda minna. Grazzi minn qalbi ekoskola, grazzi minn qalbi lill-allima, grazzi minn qalbi l-iskejjel, il-kulleġġi, imma grazzi tassew minn qalbi lilkom eżiż żgħażagħ u tfal tagħna komplu għejdulna ħalli naqdu dmirna kif jixraq lilkom billi nieħdu ħsieb l-ambjent. Grazzi.